Kumpaniji Maltin li jagħmlu negozju fl-Etjopja u l-attività tagħhom tkun diġà ġiet intaxxata f'dan il-pajjiż mhux se jibqgħu jintalbu jħallsu taxxa oħra f'Malta. Dan hekk kif iż-żewġ pajjiżi ffirmaw ftehim dwar il-ħelsien ta' taxxa doppja li se jara din il-liġi tidħol fis-seħħ immedjatament bilan li jippromuovi l-kummerġ bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerġ Carmelo Abela qal li dan il-ftehim wasal wara l-entużjażmu li ntwera minn negozjanti Maltin. Kenna diversi kumpaniji Maltin li wraw interess li anki jesploraw il-possibilità li ta' investiment u li allura jkabru il-kumpanija tagħhom li fil-waqt jibgħu joperaw minn Malta però jiftħu swieq ġodda. Il-ftehim ġie firmat wara forum kummerċjali li għalih attendew madwar 60 imprenditur Malti. Il-Ministru Abela qal li fl-aħħar snin iktar pajjiżi Afrikani u rewwixxew għal jidħlu f'negozju internazzjonali ma' pajjiżi Ewropej. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Trade Malta, Anton Buttigieġ, qal li r-reazzjoni mill-imprenditori Maltin kienet pożittiva ħafna. Huwa interessanti li għalkemm l-Etjopja hemm numru ta' imprenditori li diġà jafu jew diġà qed jagħmlu xi forma ta' negozju ġol l-Etjopja. U dak huwa diġà inkoraġġanti. Ovvjament hemm oħrajn li jixtiequ jsiru jafu aktar, staqsew domandi jekk bħal jekk hemm skop li forsi aktar il quddiem issir xi forma ta' delegazzjoni fl-Etjopja biex huma jkunu anke jistgħu jifhmu aħjar x'inhu ma l-opportunitajiet f'dak is-suq partikolari. Is-Sur Buttigieġ temm jgħid li flimkien ma' inizjattivi oħra li se tieħu Trade Malta, dan il-ftehim se jgħin biex iktar kumpaniji Maltin ikomplu jiftħu barra l-pajjiż.